Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, kif ukoll għal dawk kollha li talbuna nitolbu lill-Omna Marija għall-intenzjonijiet tagħhom. Però llum partikolarment għandna anke intenzjoni speċjali. Nixtieqek f'din il-ġurnata nitolbu għall-Isqof Anton, l-Isqof tad-Djoċesi tagħna, li propju bħallum huwa l-ewwel anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Għalhekk ejjew nitolbu lil Mulej biex ikompli jimlieħ bid-dawl tal-Ispirtu ħalli jaraf imexxi din il-merħla li l-Mulej afdalu. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti jitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberguk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek fl-imkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jifqu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġożwe. F'dak iż-żmien, Ġożwe ġema t-tribujiet kollha ta' Iżrael f'Siekem u sejjaħ lix-xjuħ, lill-kapijiet, lill-imħalfin u lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Ġożwe qal lill-poplu kollu: jekk ma jogħġobkomx taqdu l-Mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu. Jekk hux l-allat li kienu jaqdu mis-sirijietkom li hemm mixmara, jew l-allat tal-Amurrin li fartom qegħdin tagħmlu. Imma jien u dari naqdu il-Mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal: ma jkun qatt li aħna nħallu l-Mulej biex naqdu Alla oħra, għax kien il-Mulej Alla tagħna li talla lilna u l-missirijietna mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar u li jagħmel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar u ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli li minn ġo nofshom qsamna. Għalhekk aħna wkoll lill-Mulej naqdu għaliex hu Alla tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Kull ħin imbierek il-Mulej, tifħilu dejjem fuq fommi. Bil-Mulej tiftaħar ruħi. Jisimgħu l-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej.
Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u widneħ miftuħa l-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom, ngħidu flimkien. Jippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom mid-dwejja kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej l-endaw b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk ruħhom mifnija, ngħidu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kbar huma ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Iħarislu għadmu kollha. Ebda waħda ma titkissillu, ngħidu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Il-ħażin żunitu ta' irdu, min jobot il-ġust taħallas għal-ħtija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jisken fih ma jkollux il-patti, ngħidu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, oqgħodu għal xulxin fil-biża' ta' Kristu. Intom in-nisa, oqgħodu għal żwieġkom bħalli kieku għall-mulej, għax ir-raġel u ras il-mara, bħalma Kristu u ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nies għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom irġiel, ħobbu n-nisa tagħkom kif Kristu ħabb il-Knisja u taħajtu għalija. U dan għamlu biex iqaddisha u jnaddafha bil-ħasil tal-ilma u l-kelma. U biex iressaqha qudiemu din il-Knisja sabiħa, bla tebba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisa u bla tmaqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu ikun iħobb lilu nnifsu. Għad ħadd ma bagħat il-ġisem stess, iżda imantnieh u jieħu ħsiebu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja, għax aħna il-koll membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel iħalli lill-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed. Dan il-misteru qiegħed ngħid għal Kristu u għall-Knisja. Dan huwa misteru kbir. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja. Il-kliem li jiena tilkom huwa spiritu u ħajja. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu tkellem fuq il-ħobs tal-ħajja. Ħafna dixxiepli tiegħu meta semgħuh qalu qiebes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu. Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxiepli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom dan il-kliem qed ifixkilkom. Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tila fejn kien qabel u l-ispirtu li jagħti l-ħajja il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemmnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemmnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom kien għalhekk li jiena qedtilkom
li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: tridux titilqu intom ukoll. Wieġbu Xmon Pietru: Mulej, għand min immorru? Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna emminna u għarafna li jint il-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżjes. Il-mulej qed jistedinna biex nagħmlu għażla vera. U l-għażla hija proprju fuq din, fuq min jien inserraħ ħajti. Għax fl-aħħar mill-aħħar dan huwa l-fundament kollu ta' dan il-Vanġelu. Niftakru li hawnhekk kif rajna f'dawn il-ħdud, Ġesu qed jitkellem mill-lotja tiegħu innifsu u li jsir ħobs biex jiena ngħix. U qed juża s-simbolu tal-ħobs għaliex il-ħobs huwa l-għejxien ta' kull bniedem. U f'kelma waħda qed jgħidilna mhux l-ikel materjali li jimla l-qalb tiegħek, l-ikel materjali jimla biss l-istonku tiegħek, imma huwa jien li nimla lil-qalbek. U għalhekk ġil-mulej Ġesu qiegħed jistedinna biex aħna nidħlu f'relazzjoni vera mal-mulej Ġesu u f'relazzjoni ta' imħabba sinċira, imħabba li kważi ssir tixbaħ lil tiegħu li ma titkejjilx. Fil-ħajja tagħna eżies kollox nistgħu nkejlu. Kemm taf skola ħanagħmillek l-eżami, ħanara l-marki kemm ġibt u nkejlu l-intelligenza tat-tifel, tat-tfal tagħna. Kemm il-sena għandek inkejjel iż-żmien. Kemm tiżen kollox nistgħu nkejlu. Ħaġa waħda biss ma titkejjilx: l-imħabba sinċira. Għax l-imħabba sinċira tinsa lilha nnifisha biex tingħata. L-imħabba tagħna ta' bejnietna, l-imħabba umana, l-imħabba tal-familja. Mhux ta' bxejn San Pawl fit-tieni jittra fl-ittra lill-Efesini jitħaddet mir-rapport li għandu jkun hemm bejn il-mara u r-raġel. U forsi anke dik il-kelma ħafna drabi aħna nifhmuha ħażin, toqgħod, ma jfissirx toqgħod skjava tal-oħrajn, imma tingħata għal ieħor, tingħata għal martek, tingħata għal żewġek. San Pawl juża kelma qawwija għall-irġiel jgħidilhom: intom irġiel ħobbu lin-nisa tagħkom kif ħabbhom Kristu lill-Knisja. U kif ħabb Kristu lill-Knisja? Miet għall-Knisja tiegħu. Aħna nistgħu ngħidu u nirraġunaw quddiem dan id-diskors ta' Ġesu u nirraġunaw propju anke bħal dawn in-nies, bħal ħafna mid-dixxiepli ta' Ġesu. Il-kliem tiegħek jibes wisq. Ma nistax naċċettah. Minix kapaċi nħobb sew, għax jiena nħobb sa fejn jaqbilli. Inħobb skont il-gosti tiegħi. Minix lest li ninsa lili nnifsi. Jibes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu. U Ġesu ma joħodiex kontra dawn li jirrifjutawh.
Għax araw fejn l-imħabba eżjes. L-imħabba vera tħalli lill-ieħor liberu. Aħna ħafna drabi l-imħabba nilagħbu bija. U l-imħabba flok issir għotja, ħafna drabi jissir possessjoni. Nippossedik, akkwistajtek, int tiegħi, xtrajtek. Daqs li kieku aħna oġġett li xtrajt u ġbart minn fuq l-iskaffa tal-ħanut. U għalhekk Ġesu ma jinkwitax għax mhux ftit mid-dixxiepli hawnhekk jgħidilna ċaru ton San Ġwan, ħafna mid-dixxiepli tiegħu. Għaliex? Min kienu dawk li ħallewh? Smajnija żex teħdu tilu. Intom qegħdin tfittxuni għax kiltu b'xejn wara l-miraklu tal-ħobs. Inti li qed tfittixni biex tkun komdu. Inti li qed tfittixni u tiġi l-Knisja għax issa għandek problema trid ninsolvijilek. Ħafna drabi din hija r-relazzjoni tagħna ma' Alla. U Ġesu qed jgħid lili u lilek illejla. Ġedded din l-intenzjoni tiegħek li int timxi warajja. Infatti Ġesu mhux biss fuq id-dixxiepli imma jdur anke fuq it-tnax, fuq l-aktar grupp intimu li kien miegħu. U jgħidilhom tridux titilqu intom ukoll liberi, intom ukoll tridu tagħmlu l-għażla jekk tilqax il-kelma tiegħi f'ħajtek jew il-kelma tiegħek jew ta' ħaddieħor. Ejjew nitolbu hekk illum il-mulej li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu aħna wkoll naslu u ngħidlu mulej għalkemm jiena dgħajlef, għalkemm jiena l-kelma tiegħek veru xi drabi insiba qiebsa, imma jiena naf li inti tagħtini l-Ispirtu tiegħek li jenni ngħixha din il-kelma. Għax jien naf kif qallek Pietru mulej li l-kliem tiegħek huwa spirtu u ħajja. Il-kliem tiegħek mulej naf li jimla mhux l-istonku imma jimla il-qalb tiegħi. U meta jiena għandi lilek f'qalbi, jiena nsir nixbħek għax inti tagħmmar fija u aħna fik. U hekk ukoll jien insir kapaċi inħobb tassew, mhux b'egoiżmu imma b'sinċerità. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżjes nitolbu lil Alla l-Missierna jagħtina l-kuraġġ li aħna nagħmlu l-għażla li nimxu wara Kristu u fuq il-kelma tiegħu
Nitolbu għall-Knisja biex tkompli twaslilna l-kelma ta' Kristu, għaliex din hija l-kelma li tagħti l-ħajja. Nitolbuk mulej għall-isqof tagħna Anton fl-ewwel anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Kun miegħu bil-qawwa tal-Ispirtu sabiex jenna nilqgħu u ngħixu il-valuri tal-Evanġelju. Nitolbu għal kull min jigverna sabiex jaħdem dejjem għal ġid tal-umanità fuq kollox biex issaltan il-paċi u l-libertà reliġjuża fost il-popli kollha. Nitolbu għalina il-koll biex il-kelma li lilna tiġi imħabbra f'kull Ewkaristija tenna ngħixu l-ħajja tagħna ta' kuljum u inkomplu nimxu wara Kristu. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, birek bil-paċi tiegħek il-familji tagħna. Għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu t-talbiet tagħna. U Alla li fi Kristu rejtna l-imħabba tiegħek għalina, ilqa nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u mexxina bid-dawl tal-Ispirtu tiegħek biex nibqgħu mixja warajk, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija id-doni tal-għaqda u isliem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għal glorja tiegħek bla qies inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa. Tipprovdilna l-għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Hekk inti tagħder u tħenna għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Smewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbuk kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
il-mulej sarik il-arina jnaqat magħna u fina biex aħna nkunu fih. Ejjew fis-skiet ta' qalbna inġeddu l-iva tagħna li rridu nibnu, inkomplu nibnu l-ħajja tagħna fuq il-kelma tiegħu. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Nitolbu. Ħinna lina mulej u għatina fejqan sħieħ fit-tieba tiegħek kamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Siedna. Nixtieq nagħmlilkom xi avviżi jekk matul din il-ġimgħa li sqoftaw għadu kemm ħabbar diversi nomini u fost dawn hawn saċerdoti li jaħdmu fis-santwarju. Fosthom insemmu lil Dum Domnik Sultana li issa għadu kemm ġien maħtur kappillan tal-Parroċċa ta' Kristu Ewkaristiku Salvatur ġewwa l-Asri, il-Dum Michael Mifsud li ġie maħtur bħala vigarju parrokjali fil-Parroċċa ta' Marija Bambina Xxara. Nixtieq jienek minn qalbi nirringrazzja lil dawn ħut is-saċerdoti li ħadmu bil-qalb f'dan is-santwarju, l-Fader Domnik għal diversi snin, kif ukoll lil Dun Michael għal tul din is-sena li jagħmel hawnhekk magħna. Nixtieqek li wkoll nilqgħu fostna kollaboratur li ħajkun jgħin fis-santwarju fil-jiem ta' matul il-ġimgħa, sa issa fil-jiem tas-Sibt u l-Ħadd għad m'għandniex saċerdot. Nittamaw li jkollna l-xi ħadd. Nixtieqek li nilqgħu fostna lil Fader Edi Vella li se jkun magħna matul il-ġimgħa. Nixtieq għalhekk lil dawn ħutna nżommuhom ukoll fit-talb tagħna biex huma jkunu jistgħu jaqdu b'imħabba u b'fediltà il-missjoni li lilhom ġiet affdata. Inħeġġu wkoll biex nhar it-tlieta minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija mis-sija ta' wara nofsinhar sal-5 ta' filgħaxija. Bħalissa hemm ukoll nuqqas ta' demm ilej positive u lej negative, jiġifieri min jista' jagħti id-demm imur, partikolarment dawk li għandhom id-demm A. Nixtieq nagħmel appell ieħor ċkejken biex meta nżuru s-santwarju ta' Pinu inżommu id-dekor fl-ilbies. Naf li qiegħda tagħmel isħana imma altru immur il-baħar u altru niġi fis-santwarju nitlob. Ilni ħafna jiddispjaċini li tlabt għal volontiera biex inqarjatuna sija kuljum biex jistiednu l-dawk li ma jkunux libsin bil-bies dekor joqogħdu fejn il-bieb jew jilbsu kif xira. Ħadd ma offra ruħu. Huwa faċli nikkritikaw, imma mhux daqshekk faċli l-issib l-għajnuna. U għalhekk jekk hawn min jixtieq jagħtina inqarsija. Nitolbu hekk ikellimni biex naraw meta dan ikun jista' jgħin u jaqdi mhux lili din id-dar għażiża ta' Omna Marija. Impoġġu għalhekk il-lisqof tagħna Anton taħt il-man ta' Omna Marija kif ukoll lill-morda tagħna lill-emigranti tagħna u ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.